Żdied bi 3.3% n-numru ta' persuni jaħdmu full-time, dan meta wieħed qabel frar ta' din is-sena ma' frar 2013. Dan it-tarif irriżulta minn statistika tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika pubblikata nhar it-tlieta. Skont din l-istatistika mill-bidu tal-amministrazzjoni l-ġdida kien hemm żieda ta' 5,123 persuna jaħdmu full-time. Dan ifisser 14 persuna oħra f'impjieg full-time kuljum. Fl-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti, iż-żieda ta' persuni jaħdmu kienet ta' 3,374. Skont l-istatistika tal-NSO, l-ikbar żieda fl-impjiegi tul l-aħħar sena kienet fis-settur privat. Fis-settur privat waħdu kien hemm żieda ta' madwar 3,400 impjieg full-time. Fost oħrajn kien irreġistrat tkabbir fis-settur tal-manifattura u l-kostruzzjoni. Jekk wieħed iħares lejn l-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti, f'dawn iż-żewġ setturi kien hemm telf ta' 326 impjieg. Setturi b'saħħithom bħal dawk ta' servizzi amministrattivi, professjonali u konsulenza baqgħu irendu. F'Għawdex kien hemm żieda ta' 624 impjieg full-time fl-ewwel sena ta' tmexxija ġdida. Kuntrast mal-aħħar sena ta' amministrazzjoni preċedenti meta kien hemm żieda ta' madwar 50 impjieg. Tul l-istess perjodu żdiedu wkoll is-self-employed u l-persuni li jaħdmu part-time. Is-self-employed żdiedu bi 335 u dawk part-time b'2890. Jekk wieħed ħares l-impjiegi fis-settur pubbliku isib żieda ta' 1758, però iktar minn 700 huma eks ħaddiema tal-arriva li la darba jintażel operatur privat huma mistennija jmorru lura f'dan is-settur. Analiżi tal-komplement turi kif 750 oħra kienu impjegati fis-setturi kruċjali tas-saħħa u l-edukazzjoni.